Pinocchio. Għalaqt 6 snin u għamluli party. Tawni rigali, ħafna rigali. Imma wieħed minnhom inżommu dejjem ħdejja, Pinocchio. Pinocchio hu pupu tal-injam. Għandu mnieħru twil twil. Jispiċċa bil-ponta. Għajnejh kbar u sbieħ. F'saqajh għandu sarbun kbir, iswed u jleq. Jiena nafa l-istorja ta' Pinocchio. Missieru Mastru Daxxa. Għamel pupu tal-injam u dan sar tifel imqareb, u imqareb ħafna. Meta Pinocchio kien jgħid kelma boħra, imnieħru kien isir twil u Pinocchio bekk kien jinqabad li qed jgħid kelma boħra. Inħobb nilab bil-pupu Pinocchio u ħabib tiegħi. Jien ukoll kultant ngħid kelma boħra u mhux l-ewwel darba. Meta ninduna immur quddiem il-mera biex nara mnieħri għadu żgħir kif kien. Imnieħri baqa' żgħir, imma xorta nitgħallem li m'għandix ngħid kelma boħra. Jien ma rridx min jitħaq bija jgħid xi ħaġa mhix vera u jgħidli li vera. Mela m'għandix nitħaq b'ħadd ieħor imma ngħid dak li hu veru. Ġesu, għinni biex dejjem ngħid is-sewwa, ukoll meta jkun aħjar għalija li ma ngħidx il-verità, għax jiena ma rridx inkun Pinocchio ieħor.